Sar l-ewwel pass li għandu jwassal biex l-American University of Malta tkun akkreditata bħala università. Il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla ħabbret permezz ta' stqarrija li ħarġet liċenzja lil Sadin Education Investment Limited biex tibda topera bħala istituzzjoni ta' edukazzjoni ogħla bl-isem ta' American Institute of Malta. Fl-istess waqt se tkun qed tkompli għaddejja bil-proċess ta' evalwazzjoni tal-applikazzjoni li l-istess Sadin Education Investment issottomettew għal status ta' università. Kienet il-kap eżekuttiv tal-Kummissjoni li kkonfermat ukoll li dan hu biss l-ewwel pass lejn università. Li inti l-ewwel ikollok liċenzja ta' Higher Education Institution imbagħad timxi għal liċenzja ta' università huwa proċess normali. Higher Education Institution hija istituzzjoni iżgħar, iktar iffokata, ġeneralment mhux imma bil-fors binqas korsijiet, però li tista' xi darba tikber biex issir università. Biex istituzzjoni ta' edukazzjoni ogħla tkun tista' tibda taħdem, irid ikollha minn tal-inqas kors jew programm wieħed akkreditat. Iżda f'dan il-każ diġà ntemm b'suċċess il-proċess ta' akkreditazzjoni ta' 3 korsijiet. Sar ukoll il-proċess ta' diligenza fuq il-kap tal-istituzzjoni u l-għalliema tal-korsijiet akkreditati. Fl-istqarrija tagħha l-Kummissjoni għall-Edukazzjoni Ogħla reġgħet saħqet li l-proċess ta' akkreditazzjoni u l-proċeduri segwiti fil-każ ta' dan l-applikant kienu totalment separati u indipendenti mill-għażla tas-sit jew bini għall-università.